Il-Balzanin għamu għannoti kibja tal-marċi funebri hekk kif l-artist Gabriel Caruana li mit fl-età ta' 89 sena ingħata l-aħħar tislima kmieni l-ħamis filgħodu. Wara kortejo funebri matul il-kbira għal-Balzan, il-banda San Gabriel selmet għall-aħħar darba lill-fundatur tagħha bl-innu San Gabriel fuq it-tsuntir tal-Knisja Parrokjali ta' Marija Annunzjata qabel iddaħħal fi knisja għall-funeral. Il-qudiesa tqazzet mill-Isqofelett ġew Gabriel Caruana u kon ċelebrata minn għadd ta' saċerdoti oħra. Fl-omelija tiegħu quddiem knisja ppakkjata, iċ-ċelebrant qal li din hija ċelebrazzjoni tal-ħajja ta' Gabriel Caruana u tal-passaġġ tiegħu għall-ħajja ta' dejjem. Huwa dejjem hemmen fit-tifsira tal-isem tiegħu, il-mulej u l-qawwa tiegħi, għaliex Għaraf juża d-doni li tagħha Alla fl-arti, partikolarment fiċ-ċeramika u qasmu oħrajn f'Malta u kemm barra minn xtutna. Bħala Balzani, l-Isqofelett tirringrazzja lil Gabriel Caruana mhux biss għal ġieħ li għamel lil Malta, iżda tal-kontribut kbir li tal il Balzan, b'mod speċjali bit-twaqqif tal-banda San Gabriel fl-1952 u l-akkwist tal-gażin tal-istess banda biswit il-Knisja ftit snin wara. Ta' dan il-ġid, il-poplu Balzani jibqa' grat lejh. Meta tara l-mod sabiħ kif żviluppa l-arti u tara bħala rifless ta' sbuħija tal-Alla, Gabriel Caruana qal li Gabriel Caruana għaraf jaġġen il-fidi falla mal-ħajja billi jesprimiha fl-arti. Caruana, meqjus minn ħafna bħala wieħed mill-pijunieri fl-arti moderna u kontemporanja f'pajjiżna, kien spispirat mill-arkitettura ta' pajjiżna u fl-1999 il-gvern kien onorah b'medalja għal mertu ta' kisbiet artistiċi. Ix-xogħlijiet tiegħu jinsabu f'kollezzjonijiet f'pajjiżna kif ukoll esibiti f'mużewijiet li lin minn xtutna fir-Renju Unit, fl-Istati Uniti, fil-Ġermanja, l-Olanda u l-Italja. Il-Partit Nazzjonalista sellem il-memorji tal-artist Gabriel Caruana u ħeġġeġ sabiex il-legat tiegħu jiġi bħares u ma jintilifx. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija fi tweet qal li Malta tilfet wieħed mill-aqwa artisti u kif Caruana se jibqa' mfakkar għall-iskulturi u pitturi li juru l-perspettiva tal-ħajja bil-kuluri u l-ferħ.